Il-kontabilità politika taħt gvern ġdid tingħata priorità assoluta. Waqt il-mass meeting f'Ħażabbar il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid bi priorità flimkien mal-baġit se jieħu 3 miżuri importanti biex tkun assigurata l-kontabilità fit-tmexxija tal-pajjiż. Pożizzjoni li l-mexxej Laburista rriafferma tnejn filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet f'Raħal ġdid fejn qal li gvern ġdid idaħħal liġi tal-whistleblower bħala għodda għal dawk li jkollhom informazzjoni x'jgħaddu fuq każijiet ta' korruzzjoni iżda jibżgħu jagħmlu dan għaliex ma jkollhomx protezzjoni. Il-liġi tal-whistleblower issemmieta l-ewwel darba mill-Partit Nazzjonalista fl-2007 u ddaħlet fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali tal-2008. 5 snin wara iżda Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Lawrence Gonzi baqa' ma daħħalx il-liġi tal-whistleblower. U għalhekk saħaq Joseph Muscat li gvern ġdid jagħti priorità lil din il-liġi. Il-bieraħ stess ħabbart illi bi priorità flimkien mal-budget l-ewwel liġijiet li ħajkun qed jgħaddu minn Parlament ġdid kemm il-darba li nagħtaw il-fiduċja ħajkunu liġi tal-whistleblower biex il-persuni li l-lum stess qegħdin jgħidu nies pjuttost mhumiex mill-kamp ta' dan il-moviment illi qed jgħidu li għandhom informazzjoni u kemm il-darba jkun hemm liġi tal-whistleblower jkunu lesti illi jikxfu nagħtuhom dik il-fakultà. Joseph Muscat qal li gvern ġdid ineħħi l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi biex b'dan il-mod il-politiċi jerfgħu ir-responsabilità tal-azzjonijiet tagħhom. Fl-istess ħin gvern ġdid daħħal liġi serja tal-finanzjament tal-partiti, liġi li l-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma daħħal minkejja li ilu jweda 17-il sena sa mill-1996. Nkunu qegħdin inneħħu l-preskrizzjoni għal politiċi u nkunu wkoll qegħdin indaħħlu liġi serja tal-finanzjament tal-partiti li dan il-gvern raqat fuqha għal 25 sena u anke kellu reprimand min-naħa tal-Kunsill tal-Ewropa f'dan ir-rigward. Joseph Muscat fakkar kif il-Partit Laburista anki mill-Oppożizzjoni dejjem għażel it-triq tal-kontabilità. Tant kemm m'għandniex minxiex nibżgħu jew x'naħbu illi aħna l-unika partit politiku għaw Malta li nippubblikaw il-kontijiet tagħna. Għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu kemm il-liġi tal-whistleblower kif ukoll il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u tneħħija tal-preskrizzjoni mhumiex inkluża fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin iżda Lawrence Gonzi qed jgħid li issa għandu 700 sena biex idaħħalhom.